L-aħħar stħarriġ tal-Eurobarometru marbut mal-Parlament Ewropew li kien ippubblikat sena qabel l-elezzjonijiet Ewropej li se jsiru f'Mejju tal-2019 jikkonferma l-appoġġ dejjem jikber taċ-ċittadini għall-Unjoni Ewropea. L-appoġġ f'Malta żdied bi 3 darbiet il-medja tal-Unjoni Ewropea. L-istħarriġ tal-Eurobarometru li sar f'April tal-2018 fost 27,600 persuna minn 28 stat membru juri li bħala medja 60% taċ-ċittadini jemmnu li sħubija ta' pajjiżhom fl-Unjoni Ewropea hija ħaġa tajba filwaqt li aktar minn 2/3 ta' dawk li wieġbu huma konvinti li pajjiżhom ibbenefika mis-sħubija fl-Unjoni Ewropea. Dan huwa l-ogħla punteġġ li qatt ġie mkejjel mill-1983 il hawn. F'din l-opinjoni tal-maġġoranza ikkalkulata fuq l-istati membri kollha hemm varjazzjoni sew fis-sens ta' benefiċċju mis-sħubija fl-Unjoni Ewropea mill-quċċata ta' 93% f'Malta għal livell aktar baxx ta' 44% fl-Italja. Kważi terz ta' dawk li wieġbu dan l-istħarriġ diġà jafu d-data tal-elezzjonijiet Ewropej li jmiss u 50% huma interessati fiha. Mistoqsija dwar il-kwistjonijiet speċifiċi ta' tħassib li l-maġġoranza tal-Ewropej li wieġbu jixtiequ li jkunu diskussi fil-kampanji elettorali madwar il-kontinent, kważi nofs l-Ewropej isemmu l-ġlieda kontra t-terrorizmu bħala suġġett ta' priorità segwit mill-qatt fost iż-żgħażagħ, l-immigrazzjoni u l-ekonomija u tkabbir. Madwar terz tal-Ewropej isemmu l-ġlieda kontra t-tibdil fil-klima u l-ħarsin tal-ambjent filwaqt li 32% ta' dawk li wieġbu isemmu l-promozzjoni ta' drittijiet tal-bniedem u d-demokrazija kif ukoll il-protezzjoni soċjali taċ-ċittadini tal-Unjoni Ewropea. L-immigrazzjoni hija l-prijorità assoluta għal Maltin. Il-maġġoranza ta' dawk li wieġbu l-istħarriġ għadhom sodisfatti bil-mod kif id-demokrazija taħdem f'pajjiżhom u fl-Unjoni Ewropea. Mod globali l-istħarriġ jindika interess dejjem ikber u apprezzament tal-Unjoni Ewropea kif ukoll konvinzjoni dejjem akbar minn dawk li wieġbu li jista' jkollhom vuċi fil-futur tal-Unjoni Ewropea jekk jivvutaw fl-elezzjonijiet is-sena d-dieħla.